Isma, se narak Encounter? Intajba grazzi u inti? Ajma kif ta' sew, se narak Encounter? Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkun ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mia. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social stana ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, tarġa' xi semmi l-iktar Encounter. Men hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox fit-tiba tiegħek biegħed minna kolawċ biex inkunu ħilsa fir-ruħu l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jsaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-erf. Ħobbu l-ġustizzja, intom li tmexxu l-art. Aħsbu fuq il-mulej kif nu sewwa u fitxuh b'qalb safja. Għax u jinstab minn dawk li ma jġarbuħx. Jinaraf minn dawk li ma jaqtawx qalbhom minnu. Il-ħsibijiet ħżiena jbedu l-bnedmin minn Alla. U s-seta tiegħu jekk tiġi mġarba tikxef il-bluqa ta' min iġarraba. F'min jagħmel il-ħażin ma jidħolx l-erf. Lanqas jammar f'ġisem marbut ma' dnub. Għax l-Ispirtu Qaddis li jrawwem il-virtu jaħrab minn quddiem il-qerq u jwarrab minn fejn hemm ħsibijiet bla sens. U meta ssir l-inġustizzja iċanfar lil min jagħmilha. L-erf u spiritu li jagħmel il-ġid imma ma jaħfirix lil min iżeblaħ bi kliem fommu. Għax Alla hu xut ta' dak li hu fih innifsu u jaraf sewwa l-ħsibijiet ta' qalbu u jisma' l-kliem ta' fommu. Għax l-Ispirtu tal-mulej jimla d-dinja kollha u li ħaddan kollox u jaf x'jgħidu l-bnedmin. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Mulej,
mexxini fit-triq ta' dejjem. Flimkien, Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej, int tarbilni u tarrafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Int tarraf mill-bogħod sibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Flimkien, Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Inkun għadni anqas li sint il-kelma, meta int Mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqedli idek fuqi. L-erf tiegħek tal-aġeb ma nwassalx għalih, u li wisq u ma nlaħaqx miegħu. Flimkien, Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Jekk nitla' fis-smewwiet, hemm int. Jekk nimtet f'qiegħ l-art, int hemm ukoll. Flimkien, Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-seb u mmur nammar fitru fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni l-leminija tiegħek. Flimkien, Mulej, mexxini fit-triq ta' dejjem. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ix-xkejknin. Oqgħodu attenti jekk huk jaf xi dnub widmu u jekk jindem aħfirlu u jekk jonqsok 7 darbiet f'ġurnata u jdur lejk 7 darbiet u jgħidlek jisob bija, aħfirlu. L-apostli qalu lil Mulej kattar fina l-fidi, weġibhom il-Mulej, kieku kellkom fidi mqar daqżerija tal-mustarda, kontu tgħidu l din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawel il-baħar. U hi kienet tisma' minnkom. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar. Dan huwa l-kliem qawwi li jgħid Ġesu illum fl-Evanġelju fuq min jagħti skandlu, partikolarment fuq min jagħti skandlu jgħid Ġesu l-wieħed minn dawn iċ-xkejknin. Huwa kliem iebeż dan fuq fom Ġesu mhux sikwiet li nisimgħu dan il-kliem iebeż ta' Ġesu. Imma Ġesu il-kliem l-aktar iebeż kien ma' dawk illi huma ipokriti u ma' dawk li jagħtu skandlu. X'qed jgħid Ġesu dan il-kliem? Meta xi ħadd ikollu ġebla ta' tħin ma' għonqu u jitfgħuh il-baħar, ma jibqax jidher, ikun f'pożizzjoni li qatt ma jista' jagħmel ħsara. Ġesu hekk qed jgħid ikun aħjar li bniedem bħal dan li jagħti skandlu jitqiegħed f'pożizzjoni li ma jistax jagħmel aktar ħsara. Dik li llum insejħula tolleranza żero. Jiġifieri qed ngħidu l-istess ħaġa.
bi kliem differenti li ma jistax jagħti aktar skandlu. Imma fl-istess silta li smajna fl-Evanġelu llum, Ġesu jitkellem fuq il-maħfra u jgħid jekk huk jaqaf xi dnub u jitolbok maħfra, aħfirlu. U jekk jonsok 7 darbiet u jitolbok maħfra, aħfirlu għal 7 darbiet. Huwa il-kliem li jgħid Ġesu li aħna ngħidu wkoll fit-talba tal-missierna meta nitolbu l-Mulej jaħfrilna bħalma aħna naħfru. Mhux l-ewwel darba illi Ġesu jenfasizza illi għandna nkunu lesti li naħfru lil min ħati għalina bħalma u għallimna u urina. U nagħmlu dan qed jgħid Ġesu mingħajr limitu u kondizzjoni. Issa għaw fl-istess nifs Ġesu qed jgħid minn banda li aħna għandna naħfru u li għandna naħfru mhux darba imma nkomplu naħfru. Imma minn banda l-oħra qed jgħid illi min jagħti skandlu jorbtulu ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar. Allura min jagħti skandlu flok taħfirlu għaliex titfgħu il-baħar b'ġebla ta' tħin monu. Nifhmu għaliex jekk aħna nifhmu sew narfu sew x'jiġifieri taħfer kif iridna u rid minna l-Mulej. Meta ngħidu taħfer jiġifieri li jiena għad-deni li nirċievi ma mpattix deni b'deni. Ma nweġġax lil min weġġani. Ma nagħmilx ħsara lil min għamilli ħsara. Ma ninsultax lil min insultani. Taħfer tfisser illi tagħżel illi ma tpattix bl-istess mod għal ħsara li rċevejt. Kultant aħna isna inħawduha ma li tħoss. Ma taħfer mhijiex għax ma tħoss, jekk xi ħadd weġġek tħoss. Imma taħfer ifisser li tgħid minkejja dak li nħoss fija, anki rabja fija, anki nħoss isu ibaqbaq fija, minkejja dan jiena nażel illi naħfer u li ma nagħmilx ħsara. Jażla l-maħfra. Imma l-maħfra ma tfissirx impunità, din jgħidha ċar Papa Franġisku u nixtieq insemmi hawnhekk x'jgħid meta jispjega dan fl-enċiklika tiegħu Fratelli Tutti. Jgħid hekk aħna msejħin biex inħobbu lil kulħadd bla eċċezzjonijiet, imma li nħobbu lil kulħadd u li nħobbu speċjalment il xi ħadd li jagħmel ħsara ma jfissirx li nħalluh jagħmel ħsara u lanqas li nagħtuh xi jifhem li dak li qed jagħmel huwa aċċettabbli. Bil-maqlub, il-mod tajjeb kif inħobbuh u billi nfittxu b'diversi modi li nwaqfuh milli jkompli jagħmel ħsara u neħħulu dik is-seta li ma jafx jużaw li qed tarraq l-umanità tiegħu. U jgħid hekk Papa Franġisku, naħfru ma jfissirx inħallu lil min ikompli jżeblaħ id-dinjità tiegħu jew ta' ħaddieħor u li nħallu li xi ħadd kriminali ikompli jagħmel ħażin. Ifisser li nieħdu passi. Il-maħfra mhux biss ma tneħħix din ħtieġa imma nsi titlobha. Għalhekk nifhmu l-kliem li qal Ġesu llum fuq il-maħfra imma wkoll fuq min jagħti skandlu. Nitolbu l-Mulej llum jagħtina l-erf tiegħu biex aħna narfu kif inħobbu
b'imħabba qawwija kif naħfru mill-qalb imma wkoll kif nieqfu il-kull min jagħmel il-ħsara u jagħti skandlu biex ma jkunx f'pożizzjoni li jkompli jagħmel ħsara u li jagħti skandlu u nagħmlu dan sewwa sew immexxija mill-imħabba. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kum ulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għatina il-grazzja li aħna naħfru dejjem il-min u ħati għalina nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex nifmu li għanna nieqfu il-min jagħmel il-ħsara u nieqfu lu propju għax immexxijin mill-imħabba lejk u lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, għal-paċi fl-Art Imqazza, f'Iżrael u fil-Palestina, nitolbu għal dawk kollha li bħalissa f'Gaza qegħdin isofru il-vjolenza u ma vittmi wkoll tal-vjolenza speċjalment tant tfal nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għala tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem, hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistoqlok li ħlejja kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-inija. U aħna wkoll mal-anġi kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet.
قديس تسوينت مولاي انتي لاين تا كل قدسية قدس لك نطلبوك دان الأوفرت بالبركة الإسبيرتو تيك بيش يصيروا ولينا الجسم قدام تسيدنا جسو كريستو اللي متاكين سيناتا بيش من راي هباتي هالهوبس رات الخير عسام تالي الدشيبلي تيو وقال خذوا وكلوا الكل من دان عشدان وجسمي ليناتا عليكم. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatinina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġem Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol Qaddesin kollha li jieġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jiddawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. L-isem ta' Kristu.
qegħdin ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ħanini tista' kollox irroddu lek ħajra tqarbina mqazza li bija saħħaħtna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema jekk ukoll fit-tieba tiegħek agħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju llum għadda kollha li huma vittmi tal-gwerer, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem, speċjalment tant tfal. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit tiġrib iżda eħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit tiġrib iżda eħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim berkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta s-Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim birkanti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim birkanti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim birkanti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kim birkanti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mijak birkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mijak birkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mijak birkinti fossi nisan pire kif frotta ġuftijak Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kolla u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet qaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, jitlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza 14 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob li għalina, tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu qal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera taqdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnunatana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fossi tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlog l-jussaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.